Il-proġett tal-Mistra kif ser isir issa se jkun fih inqas appartamenti, iktar spazju miftuħ, inqas konġestjoni u inqas iffullar ta' nies. Barra minn hekk il-permess għal dan l-iżvilupp ġie approvat fil-prinċipju taħt il-Gvern Nazzjonalista. L-approvazzjoni fil-prinċipju ta' permess għall-iżvilupp titqies daqs li kieku kważi nħareġ il-permess ħieħ u ma tistax tiġi revokata. Stqar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Ambjent u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia waqt Breakfast News fuq One. Il-MEPA se tatwafqu? Le. Għalhekk jiena għax meta jkollok outline permit huwa meqjus daqs kieku huwa kważi permess. Il-żviluppaturi tal-Mistra, bażikament, setgħu żammew l-istess bini li ħarġilhom fl-outline permit. Ma meta kienu qed jiddiskutu l-outline permit, qalulhom dwar il-possibilità illi jistgħu iċekknu l-ammont ta' bini li kien sa jsir. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia fisser kif il-proġett issa se jkun fih inqas minn 800 appartament mill-inqas 10 tmiem ta' spazju miftuħ u mistenni jinbedaw jitlesta fi żmien relattivament qasir. Dan jikkontrasta ferma kif kien ser isir qabel, kien ippjanat li jinbnew mal-400 appartament iktar, minflok spazji miftuħa kien se jkun fih biss toroq u possibilment kien idum 20 ta' snin biex jitlesta. Dwar is-sitwazzjoni fil-MEPA Michael Farrugia għalli hemm bżonn jinbidlu u jiġu aġġornati policies biex ikopru oqsma li sal-lum għadhom mhux irregolati. Saħaq li l-Gvern irid jara li la jsir żvilupp bla doċċ u lanqas sitwazzjoni fejn min irid jinvesti jibqa' pass lura għax ma jkunx hawn linji gwida ċara u sens ta' direzzjoni.